Hekk kif nhar il-Ħamis mistennija tittieħed id-deċiżjoni dwar il-proġett tal-iżvilupp tat-torrijiet f'Pembroke, waqt konferenza tal-aħbarijiet komplew ħerġin aktar appelli biex il-permess għal dan il-proġett ma jingħatax. Il-kampanja titfnunix ħajjin ilha għaddejja għal bosta xhur fejn ġie spjegat ħafna drabi l-effett negattiv li dan il-proġett ser ikollu fuq ir-residenti u fuq l-ambjent. Il-konferenza tal-aħbarijiet saret ħdejn il-bini tal-Awtorità tal-Ippjanar fil-Florjana u kienet indirizzata minn rappreżentant tal-Moviment Graffiti mis-Sindki ta' San Ġiljan, Pembroke u Swieqi, rappreżentant tar-residenti kif ukoll rappreżentanti ta' 11 l-organizzazzjoni mhux governattiva. Dawn l-appelli kienu mirati l-aktar kontra d-daqs tal-proġett li se jagħlaq ħafna aktar il-ftuħ fil-Bajja ta' San George li parti minna qed ikun propost li saħansitra tkun privatizzata, kif ukoll dwar iż-żieda fit-traffiku li issa l-influss tiegħu se jimblokka dejjem aktar triq reġjonali. Dan meta wieħed ma jistax jinsa li fl-istess żona hemm madwar 3 proġetti oħra li sa issa għadhom mhux qed jilqgħu residenti. Il-kelliema kollha fakru li sa issa ma jeżistix master plan u allura l-impatt ta' dan il-proġett ma jista' qatt ikun evalwat kif suppost. Issemma wkoll il-fatt li għal dan il-proġett kien hemm mal-4500 oġġezzjoni. Id-deċiżjoni dwar dan il-proġett ser tittieħed nhar il-Ħamis waqt laqgħa pubblika li ser issir fil-Liċew tal-Ħamrun fl-10 ta' filgħodu.